il-Prim Ministru Robert Abela faħħar id-dedikazzjoni u l-ħidma tal-ħaddiema kollha fid-Dipartiment tas-Saħħa. Dan għamlu waqt li flimkien mad-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn attendew għal sessjoni tal-COVID-19 Incident Command Group fl-Isptar Mater Dei. Dan il-grupp twaqqaf fi frar li għadda u magħmul minn ta' professjonisti, tobba u konsulenti. Dan il-grupp għandu lan li juħsib li ssir analiżi immedjata tas-sitwazzjoni kurrenti fl-isptar. Permessa dan il-grupp, il-ħaddiema jantiċipaw minn qabel il-ħtiġijiet u jilqu bl-aħjar mod possibbli għal kull eventwalità. Dan il-grupp jassigura li l-ħaddiema kollha tal-isptar qed jaddattaw skont in-neċessità u jassigura li s-servizz tas-saħħa ikompli jingħata bi professjonalità. Waqt l-istess żjara, il-Prim Ministru u d-Deputat Prim Ministru żaru d-Dipartiment tal-Patoloġija fejn raw kif dan id-dipartiment qed jaħdem bla waqfin biex ilaħħaq mat-testijiet normali tas-sistema tas-saħħa kif ukoll mat-testijiet relatati mal-COVID-19. Dan id-dipartiment ma joffrix bis-servizz lill-Isptar Mater Dei, iżda jaħdem ukoll it-testijiet tal-Isptar Boffa, tal-Isptar Monte Carmeli, tar-Residenza San Vincenz de Paul u taċ-ċentri tas-saħħa tal-Gvern. Hawnhekk il-Prim Ministru Robert Abela għal kif il-poplu Malti għandu fiduċja fil-ħaddiema f'dan is-settur, filwaqt li d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn appella sabiex kulħadd isegwi mal-pariri u l-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex l-isptarijiet tagħna jkomplu joffru servizz ta' eċċellenza.